Sen il-proponilkom imħatra tal-ġen. Namlu mħatra li ma wahda jirnexra doħroġ pregnant bil-baby tani. Maġina u l-baby tani ġazakom. Wait, be super famous, da? Hello. Hi. Iku minnek naqad l-attent għal-dik. Hita un biex nabżak. Brenda, be careful, eh? Sanejnek. Tarmix ħajtek. Jo, mana jo kontratana. Isti. Għalfejn. Film serju, ma mastajniex ma niddiskutuħx u ma nsemmuħx. A Michela u Sara. Suġġett twil. Bellezza, ħabbilni ħanirbaħ. Kienet play li konna rajna u issa saret film. Konna stidilna l-atturi li kienu għamluha il-teatru. Fatti waħda minnhom kienet parti mill-oriġinali. Li hija? Shelby. Shelby kienet parti mill-oriġinali. Michela u Sara huma tnejn mitfajliet, it-tnejn l-oħra Shelby Aquilina. U Jasmine Farrugia. Għandi kurżita, nistaqsikom kif tħaltu għalija din il-biċċa tal-film? Jiena sirt naf minn fuq Facebook li kien hemm casting call għall-auditions għall-film ġdid. U d-direttur kien Mario Azzopardi, allura jina Mario Azzopardi namera ħafna pala d-direttur u għet la Mario Filip mela zgur se tkun proġett sajba. Mort namera l-audition, ma l-ewel parti li tawni kienet ta' Brenda, ma milċ auditions ta' karattri uħra. U għilt għajt maħħom il-sera kont nafa minn qabel, un sertan għajt għajna fl-imkien fl-audition. Maftemni, jiex kombinazzjoni, vera ma għasna Il-fatt li t-tema kienet dik li hija, kemm bl-Ingliż hemm qed nipprovansi resonated with you hekk bħala żgħażagħ, bħala tfajliet forsi bl-ġieli smajtu, bġieli esperjenzajtu fiż-żożija it-tema jew hija far-fetched għall-bogħod mir-realtà. Bħala l-istorja hija daqsxejn far-fetched mill-esperjenza tiegħi. Aħna inizjalment kienu tawna l-iskript sħiħ biex aħna ma jkollniex problemi mat-tema ta' fejn tax peress li hija tant tabu. Rajnih kollu mill-bidu sal-aħħar tawna u mbagħad li ħassejna komdi mbagħad morna u aċċettajna biex nagħmlu l-audition u hekk. Qablu na reżume forsi mit-titlu ta' x'inhi l-istorja l-benefiċċju ta' min anke ma semax il-produzzjoni anke meta saret bħala produzzjoni u ovvjament issa film. Mela bażikament hija based fuq storja vera li kienet miktuba fil-gazzetti. Loosely based. Ovvjament il-tema. L-idea ħarġet mill-istorja li ġrat vera. Fuq erba' tfajliet ta' 15-il sena li jamlu mħatra li jinqabdu pregnant mill-istess raġel. Li jem fil-film li marajnix fil-play u li ma kull tfajla jitħlu fil-dettal tal-familji tagħhom. U kull tfajla ġeja minn background ta' familja differenti. U l-istorja ta' spandi. Biex namlu ċara l-ideja biss ħarġet minn storja. Eżatt. Ovvjament, għawek kompli. Li jem u koll fil-film li tidher ħafna li minħabba l-background tal-familja, aħna tfajliet l-attitudni tagħna mal-ħbieb. Għal xiex ġara hekk. Għal xiex u peress li hija l-istess imħatra mbagħad tara kemm erba' personalitajiet differenti. Ħadna triq kompetenti. Kif trattaw mbagħad? Eżatt. Għax orra jtejja ngħidu kollha nqabdu suqali ma mbagħad kif id-dinja. Eżatt, eżatt. Għax imbagħad jiddependi jiena l-karattru tiegħi kellha passat, mhux passat, issa familja differenti minn ta' Brenda u anke xissejja ħaw il-pala jikienet senjura. Social class. Konna completely different. Kif qed jintlaqa issa? Għadu ma bdejx jintwera? Jintwera darba, premier? U jiena. Blaħsib mort naraħ. Di marret inkognito. Ma rwan xaqt nerġa mur naraħ. U tur xaqt nisma kol nara reactions tan-nies.
Sorry, it's incognito che fuori, t'ha scelato. Esatto, ma t'ha scelato incognito, enti? Incognito blefro. Sa che ma ti bisci parrocca palma nel mio lì, con le cici bionda. Che le cici acciare che incognito. Però, entla, a taia pacer il-alkem l-storia ija minna serja, mħafna partijiet mill-film li juma taddaħ. Tiħu gostara. Tiħu gostara. Bil-Malti. Bil-Malti. Un tlaqattin tlaqataja bħafna wa nisissa looking forward bħafna biex jaraw. 21st November. November jibda fil-cinema. Fil-NBC Cinemas. Tara, film bħala zvok. Laħwa. Aw, ħafna li jesibu. Uwet mill-zvogi taħna. Daqsekku. Bħala atturi na fil-li ħattu sem ovvjament f'dal film u diversi plays oħrajn, pero dal film tħossu li huwa ikona importanti għal karriera taħkom. Jina għalija nħossu il-highlight tijaj ta' din sena. Ġifiri minnan kam il-mużika u għek għalija dal-film kien naħseb nitkellem għal-maġġoranza tal-kas li naqblu li dan wieħed mill-aħjar films Maltin li qatt produċejna kwalità vera tajba, l-istorja iżommu kemmek għaskun trid tneħjajnek minn fuq l-iskrin. Ġifieri. Mela, ħabbilni ħanirbaħ fiċ-ċinemas lokali tagħna. Fl-NBC Cinema. Fl-NBC Cinema. Okej, fl-NBC Cinema. Tajjeb ħafna huwa fat parti mill-proġett ta' Valletta 2018, il-lista ta' atturi li kien hemm diġà ġifieri hija promettenti minnha nifisa għaliex anke atturi veterani, eżatt. Però il-focus kien fuqkom, fuqkom iż-żarin, looking forward li naraħ ħafna. Ha diġà sem f'Edmonton Festival barra minn Malta. Kien hemm reviews tajbin ħafna, il-film intorġob ħafna. Huwa film li minħajja raħ se jitgħallem ħafna minnu għaliex it portrays the social realities. Il-karakteri. Għanna għaddu għal-zvok iħor. Għallin raħ. Għallin raħ. Midak bżon. Illi nitlajin zvok. Awguri l-għalina zvok. U sellu nal-komplement għal-kas. Illi nitlajin. Għanna il-ġimma d-dihla. U xe l-għal-appuntament għana. Ma'kom. Tadani tant, illi nitlajin. Ciao.